Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri u l-Ministru tal-Edukazzjoni Justin Caruana ma jħossuhomx skomdi għal fatt li l-Pulizija qiegħda tinvestiga lil seħibhom il-Ministru Carmelo Abela li miegħu jaqsmu spalla ma' spalla l-kabinett ta' Roberta Bela. Dan wara illi għall-allegazzjonijiet qed jorbtu lill-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru b'kompliċità fl-attentat hold-up mill-kwartieri tal-Bank HSBC lura fl-2010. Li ta' fil-ħodu Net News staqsa l-żewġ ministri jekk jaħsbux illi l-Ministru Carmelo Abela għandux jissospendi lilu nnifsu sakemm jintemmu l-investigazzjonijiet. Madankollu Silvio Xkembri insista illi kulħadd għandu jerfa' r-responsabilità skont l-eżitu tal-investigazzjoni. Taħsbu illi għandu jissospendi lilu nnifsu minħabba illi qed jiġi investigat mill-Pulizija? Naħseb diġà għamel id-dikjarazzjoni tiegħu ħallu l-istituzzjonijiet jaħdmu kif fil-fatt jaħdmu jekk imbagħad ikun hemm xi ħtija jew xi ħaġa li joħroġ minn dawk mill-eżitu tal-qorti u mbagħad ovvjament irridu jinġarru kull responsabilità, però r-responsabilità tinġar minn ġiex partijiet. Dan fil-waqt li l-Ministru Justin Caruana ma derilix li għandha jkollu opinjoni fuq suġġett tant sensittiv li rigwarda lil kollega tagħha u farfrita fuq il-qrati. Hemm proċess quddiem il-qrati u naħseb wieħed irid jistenna dal-eżitu, ġifieri li tagħmlu d-domandi huwa xogħolkom vera, però hemm eżerċizzju ieħor li wieħed irid joqgħod attent. Tinsiex li l-eżerċizzju tal-qrati għandu jkun indipendenti u l-qrati għandhom jitħallew jagħmlu x-xogħol tagħhom li proprju qiegħed qudiemhom. Fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista insista li quddiem dawn l-iżviluppi ġodda l-Ministru Carmelo Abela m'għandu l-ebda triq oħra ħlief li jirriżenja sakemm jintemmu l-investigazzjonijiet għaliex il-pożizzjoni tiegħu m'għadix waħda tenibbli. Bil-Partit Nazzjonalista jgħid li imkien fid-dinja fejn suppost jaħdmu l-istituzzjonijiet ma jkollok Ministru li jkun qed jiġi investigat brabta ma' hold-up u dan iżomm postu. Dan kollu wara li l-akkużati bl-eżekuzzjoni tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia l-aħwa George u Alfred De Giorgio flimkien ma' Vincent Muscat li ammetta l-parteċipazzjoni tiegħu fil-qtil tal-ġurnalista talbu għal proklama bil-weda li fost oħrajn jikxfu l-isem ta' ex-ministru u ministru preżenti fil-kabinett ta' Roberta Bela illi kellhom x'jaqsmu ma' hold-up. Allegazzjonijiet serji li sissa ma waslu għall-ebda proklama u l-ebda sospensjoni fejn ħadd sissa min-naħa tal-Gvern Laburista għadu ma refa' responsabilità politika għal tali sqarrijiet. Sissa Prim Ministru għadu maħa ebda azzjoni fil-konfront ta' Carmelo Abela.